It-Torri tal-Alloġġ, monument prominenti fil-lokalità tal-Imtarfa. Dan it-torri li nbena aktar minn 125 sena ilu huwa l-minn tajnejn ta' ħafna imtarfin. Boli ta' aktar minn 30 metru b'veduta spettakolari ta' Malta kollha, l-Alloġġ tal-Imtarfa huwa wieħed mill-aktar binjiet sinonimi mal-ħakma Ingliża f'Malta. L-Alloġġ ta' dan it-torri għadu jaħdem f'kundizzjoni perfetta bit-tokki tal-qlipel tiegħu jidu mar-Rabat u l-Imdina. Dan grazzi għall-impenn ta' 4 volontiera li ta' kull nhar ta' ħadd jagħmlu t-tiswiet neċessarji lil dan l-alloġġ. Illum dan it-torri, wirt tal-era kolonjali, reġa' ritorna lura għall-glorja oriġinali tiegħu. Dan huwa restawr estensiv li sarlu b'investiment ta' iktar minn €1,000,000 b'konfinanzjament ta' fondi Ewropej. Ix-xogħol ta' restawr ikkonsista minn tindif tal-biċċiet tal-metall, tneħħija ta' biċċiet ta' siment jew ramel, tindif tal-fili fuq il-faċċata ta' barra, restawr ta' ġebel li detorja ma' żmien, ir-restawr tal-minutieri u tindif tal-magna tal-alloġġ. Ma' dan ir-restawr ġew installati sistemi ġodda ta' dawl kemm fuq ġewwa kif ukoll fuq barra tat-torri. Jikkumplementa dan ix-xogħol insibu wkoll binja ġdida li se sservi ta' ċentru għall-viżitaturi. Is-Sindku tal-Imtarfa, Karl Mifsud, għal dan il-proġett huwa xempju ta' kunsill lokali li jsegwi l-ambizzjonijiet u mhux il-limitazzjonijiet tiegħu. Dal proġett rajna wkoll li jsir restaw tal-Alloġġ tal-Imtarfa li huwa l-Imtarfa sinonima għalih. Hawnhekk ningrazzja wkoll il-grupp ta' volontiera li ħadmu qatih sabiex restawraw anke l-magna tal-alloġġ u partit oħra essenzjali minn din il-binja. Is-Sindku tal-Imtarfa qal li ħsieb huwa li dan it-torri tal-alloġġ u ċ-ċentru tal-viżitaturi ikun parti minn mixja madwar ir-raħal storiku fejn hemm diversi binjiet ta' żmien is-servizzi Ingliżi. Dal-proġett qed inauguraw illum huwa parti minn ħolqa ta' proġetti oħra li għandna pjanati għal din il-lokalità. Inħabba li din il-ġimgħa stess l-awtorità tal-pjanat approvat wkoll il-permessi li sottomettejna b'rabta mal-ġenerazzjoni tal-Beriks, proġett ieħor kbir fil-qalba tal-Imtarfa u x-xogħol ukoll għaddej sabiex jibdew il-ġenerazzjoni tal-pjazza kif ukoll ta' Pjazza San Oswald. Spazju ieħor sabiħ miftuħ fil-konfini tal-Imtarfa li għandu waħda mill-veduti tal-Imdina. Għall-inaugurazzjoni ta' dan ir-restawr attendew il-Ministru Silvio Xkembri, Stefan Zinzo Azzopardi u Clayton Bartolo u l-President tar-Reġjun tat Tramuntana, Clifford Gallia.